Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Kamra tal-Kummerċ laqet b'mod pożittiv il-fatt li l-ekonomija Maltija kibret bi kważi 7% is-sena li għaddiet, ċifra li ħabbara l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Ikkummentat dwar dan ma' One News il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Martes Portelli li sostnit li dan it-tkabbir ekonomiku seħħ fost l-oħrajn minħabba l-irkupru b'saħħtu li kien hemm fis-settur turistiku. Aħna bħala Kamra tal-Kummerċ dejjem nieħdu pjaċir b'dak li huwa pożittiv, ġifieri definitivament hija xi ħaġa tajba illi rajna dan it-tkabbir, però tajjeb ukoll illi nanalizzaw dan it-tkabbir minn fejn ġie. Jekk wieħed jara l-istatistika tal-NSO jara illi l-ikbar żieda kienet fejn jidħlu servizzi. U anke meta wieħed jerġa' jidħol iktar fid-dettall ta' xi kontribwixxa lejn din iż-żieda, wieħed isib li l-maġġoranza kienet ġejja mis-servizzi tat-turiżmu. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ sostniet ukoll li l-għajnuna tal-Gvern sabiex iżomm stabbli il-prezzijiet tal-enerġija kienet ta' għajnuna fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali bla preċedent. F'dawn is-sentej il-Gvern investa biljun euro sabiex il-prezzijiet tal-enerġija tal-fuel u tal-qmuħ jibqgħu stabbli. Jiena nemmen il-fatt li tkun żgħir u anke tkun gżira bla ma trid se taħdem iktar biex inti tkun tista' you overcome id-diffikultajiet li għandna kemm iċ-ċokontana u kemm ukoll mill-fatt li aħna gżira. Ovvjament inti semmejt il-prezzijiet tal-enerġija, aħna nemmnu illi s-sussidji definittivament għenuna, però importanti wkoll illi nibdew naraw ukoll fejn nistgħu nkomplu ngħinu biex l-impatt tal-enerġija ma jibqax jinħass daqshekk ukoll meta s-sussidji jifqu. Martes Portelli qalet li l-Kamra tal-Kummerċ tara li t-triq l-qudiem hija l-ekonomija Maltija tibqa' tikber waqt li fis-settur tal-enerġija għandu jkomplu jingħataw l-inċentivi u l-għajnuna għall-użu dejjem aktar effiċjenti tal-enerġija. Matul l-2022 l-għajnuna tal-Gvern f'dan ir-rigward laħqet li 400 miljun euro, filwaqt li għand din is-sena l-għajnuna hija mistennija li tkun ta' madwar 600 miljun euro. Fl-istess waqt il-Gvern kompla iħeġġeġ lin-nies biex jinvestu f'sistemi ta' enerġija rinnovabbli u fl-effiċjenza filwaqt li tnediet kampanja informattiva dwar l-użu aħjar tal-enerġija.